Il-Gvern ħabbar li kommetta aktar minn €900,000 permezz tal-Awtorità tal-Ippjanar għal 3 kunsilli lokali f'Għawdex biex iwettqu proġetti ta' titjib urban fil-lokalitajiet tagħhom. Dan tħabbar f'konferenza konġunta bejn il-Ministeru għall-Ambjent u l-Ministeru għall-Għawdex waqt żjara f'wieħed minn dawn is-siti. Il-proġetti li se jgawdu minn dan l-investimenti jinkludu l-konverżjoni tad-dawl tat-toroq fi Pjazza San Ġorġ u għadd ta' sqaqin dojoq fir-Rabat b'sistema ġdida ta' dawl b'enerġija effiċjenti, it-titjib ta' tamir, pavimentar u dawl ta' playing field fiż-Żebbuġ u lampi ġodda li huma b'enerġija effiċjenti fil-Belveder ta' Qaċċa fix-Xara. Iċ-Chairperson tal-Fond tal-Ippjanar u l-Iżvilupp il-Perit Vincent Kassar appella wkoll għall inizjattivi u proġetti ħodor li mhux biss jirċievu 100% tal-finanzjament iżda jirċievu 5% għal manteniment tagħhom. Fejn wieħed jista' jdaħħal green walls, allura jew blue and green initiatives fil-lokalità tiegħu dak il-100 jiżdied ukoll b'5% oħra biex allura jkun hemm biżżejjed flus li jkunu qegħdin disponibbli. Il-Ministru għall-Ambjent Aron Farrugia spjega li dan il-finanzjament sar permezz ta' tibdil li sar fid-Development Planning Fund. Dan kollu qed isir biex nimitigaw l-urbanizzazzjoni fil-pajjiż imma wkoll noffru prodott valur miżjud ġewwa Gżira Awċija. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Għawdex Clint Camilleri sostna li l-ambjent urban f'Għawdex permezz ta' dawn il-proġetti se jittejjeb. Se nkun qegħdin naraw l-input dirett tal-Awtorità tal-Ippjanar flimkien mal-Kunsillu Lokali b'investiment dirett għaż-żoni urbani tagħna, żoni fl-aħħar mill-aħħar fejn jgħixu fejn igawdu iċ-ċittadini. Matul is-sentej li għaddew, l-Awtorità tat €161,000 oħra lil lokalitajiet tas-Sannat u Nadur. Dawn il-fondi għenu finanzjarjament fl-implementazzjoni ta' numru sostanzjali ta' proġetti li llum qed jikkontribwixxu b'mod pożittiv lejn kwalità ta' ħajja aħjar għar-residenti tagħhom.